Il-WWOX hija kundizzjoni ġenetika rari li ġiet skoperta biss 6 snin ilu b'madwar 150 każ biss madwar id-dinja, il-maġġoranza tagħhom fl-Ewropa. F'Malta żewġ titfal diġà mietu b'din il-kundizzjoni u 2 oħra għadhom qed jgħixu biha. Megan hija waħda minnhom. Iltqajna Momma Antonella li spjegat kif meta twildet ittobbandunaw li kien hemm xi ħaġa mhux normali, però kellhom isiru ħafna testijiet biex skoprew x'kienet. Kienet tixrob u tiekol waħedha, però meta kellha 6 xhur kienu sawwa 13 l-eċċessjoni u l-eċċessjonijiet itelfu ħafna mill-iżvilupp. Kważi sentejn ilu Megan ma setgħetx tibqa' tgħix id-dar u missiera Justin u Antonella ilhom minn dak iż-żmien jorqdu magħha l-isptar. Megan la timxi, la titċaqlaq, la titkellem, għadha jsa baby pratikament għal volja 4 snin u nofs. Bħalissa din l-isptar sena u 8 xhur minħabba problemi respiratorji. Kondizzjoni challenging ħafna x'mbagħad dejjem ħaġa taqla l-oħra, ikollha bżonn attenzjoni 24/7 li spiċċajna ngħixu wkoll aħna magħha l-isptar. Sena ilu twildet tifla Maltija oħra li wkoll irriżulta li għandha WWOX. Missiera Luke qalilna kif l-ewwel sinjal kien meta bintom twildet b'toqba f'ħalqa u mill-ewwel kellha tittieħed l-NPICU. Minn dak iż-żmien ħajjithom kienet mimlija sfidi, iżda u martu Ġinel baqgħu pożittivi. It-tama tagħna hija li l-klinika li ħolqot il-kura u li bħalissa qiegħda fil-proċess li tapplika l-FDA approval illi jaslu sal-pass fej jibdew jagħmlu clinical trials sabiex kemm Megan u kemm it-tifla tagħna jaslu sal-punt illi jieħdu l-gene therapy. Il-problema hija li t-tfal tagħna qegħdin fl-Ewropa waqt li l-klinika qed topera fl-Amerika. Min barra appoġġ politiku fuq livell Ewropew bit-tema li wliedhom jieħdu din it-terapija. Iż-żewġ familji jridu jħabtu wiċċhom ma' spejjeż kontinwi biex jagħmlu l-ħajja ta' wliedhom komda kemm jista' jkun. Ħafna entitajiet jgħinu kwaw ħafna skemi u grants, però fl-aħħar mill-aħħar xorta inti toħroġ il-flus minn qabel. Antonella u Ġinel li tnejn esprimew it-tama li xi darba jisimgħu leħen wliedhom isejħilhom ma' u jarawhom jiċċaqlqu waħedhom. Kull min jixtieq jgħin lil daw il-familji jista' jikseb aktar informazzjoni minn paġni ta' Facebook tagħhom Megan's Road to Hope u Save Lily.